wasalna għall-aħħar episodju ta' din is-sensiela fejn matula tajna ħarsa lejn diversi aspetti ta' dak li huwa wieħed mill-aktar riżorsi rari u prezzjużi li għandna, l-ilma. L-importanza li l-ilma jkun salvagwardjat huwa rikonoxxut mill-Unjoni Ewropea, tant illi introduċiet qafas leġislattiv taħt id-Direttiva għall politika tal-ilma, il-Water Framework Directive, bl-iskop illi jiġu mħarsa l-kwalità u s-sostenibilità ta' riżorsi naturali tal-ilma. Malta dan il-qafas leġislattiv ħaditu bis-serjetà u matul is-snin introduċiet diversi proġetti u kampanji illi permezz tagħhom ġew imħarsa ir-riżorsi tal-ilma tagħna u l-ambjent li jsostnu filwaqt li tjiebet il-kwalità tal-provvista tal-ilma. Involuti f'dan ix-xogħol intensiv insibu fost oħrajn 3 entitajiet importanti: l-Aġenzija dwar l-Enerġija u l-Ilma, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma twaqfet f'Jannar tal-1992, is-suċċessur tal-Waterworks Department, u fl-2004 inkorporat magħha wkoll dak li qabel kien id-Dipartiment ta' Drenaġġ. Sabiex bekk il-Water Services Corporation saret responsabbli miċ-ċiklu sħiħ tal-ilma, mill-produzzjoni u d-distribuzzjoni sal-kollezzjoni u t-trattament tal-ilma użat u mormi, id-drenaġġ. Matul is-snin bidlet u introduċiet diversi sistemi li mmodernizzaw il-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-ilma u l-mod kif l-ilma maħmuġ, dak li nirreferu għalih bħala drenaġġ, ikun dispost fil-baħar jew aħjar ikun riutilizzat. Kif semmejna f'din is-sensiela ta' programmi, kemm ilha topera l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma kien hemm trasformazzjoni kbira fil-kwalità tal-ilma għax-xorb. Illum, it-3 impjanti ta' reverse osmosis jipproduċu madwar 60% tal-ilma potabbli. Il-kumplament jiġi mill-akwiferi ta' taħt l-art, jew inkella kif nirreferu għalih l-ilma tal-pjan. L-impjanti ta' reverse osmosis saru tant effiċjenti fl-użu tal-enerġija illi l-konsum ta' enerġija elettrika biex ikun prodott l-ilma konsmat fid-djar minn kull persuna, illum huwa inqas minn dak li tikkonsma appliance bħal fridge. Fattur importanti illi naqqas id-domanda l-ilma kien it-titjib illi sar fis-sistema ta' distribuzzjoni tal-ilma. It-tnaqqis ta' leakages u l-introduzzjoni ta' sistemi moderni ta' distribuzzjoni waslu biex titnaqqas il-produzzjoni tal-ilma fil-waqt illi xorta waħda b'mod mill-aktar komdu tintlaħaq id-domanda illi intant baqgħet dejjem tiżdied. Fis-snin riċenti, bl-introduzzjoni ta' New Water, komplit titnaqqas il-pressjoni fuq l-ilma tal-pjan, billi ilma trattat illi qabel kien ikun mormi, issa qed jiġi purifikat sabiex ikun tajjeb għall-agrikoltura. Dan kien l-aħħar pass minn sensiela ta' kisbiet importanti illi raw il-bini ta' 3 impjanti għat-trattament ta' drenaġġ illi waslu biex id-drenaġġ kollu ikun trattat qabel jispiċċa l-baħar. Malta kienet l-ewwel pajjiż fil-Mediterran illi laħaq din il-mira u s-seba' wieħed fl-Ewropa kollha. Intant, sabiex inkunu aktar komdi fil-produzzjoni tal-ilma, nassiguraw il-provvista u nħarsu s-sostenibilità tal-ilma tal-pjan, qed jinbena impjant ġdid ta' reverse osmosis bl-aktar teknoloġija moderna u effiċjenti ġewwa Għawdex. Il-missjoni tal-Water Service Corporation tibqa' dik li kienet oriġinali ta' 30 sen ilu li nipproduċu ilma ta' kwalità, li nqasmuh, imma iżjed ma jgħaddi żmien iżjed qed nagħtu importanza li dak l-ilma nagħlqu ċ-ċiklu tiegħu, niġbruh u nirriċiklah. Okej, nista' jkun nerġgħu nqasmuh. Iżjed minn qatt qabel il-korporazzjoni trid li tagħmel dan bl-inqas impatt fuq l-ambjent, fuq ir-riżorsi naturali tagħna, riżorsi li minn dejjem kienu ta' sfida. U iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed ma tikber id-domanda, iżjed dik l-isfida qiegħda tikber. U għalhekk wieħed mill-impenji prinċipali tal-programm ta' ħidma tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma hija li dak li nagħmlu, iżjed ma tikber id-domanda, iżjed nagħmluh bi pjan bl-inqas impatt fuq l-ambjent ta' madwarna. U għalhekk il-programmi tan-Net Zero Utility, il-programmi oħrajn tar-recharge tal-aquifer huma essenzjali fil-pjan tagħna. Programmi bħal New Water għall-ilma tal-bdiewa, dan se jgħin l-ilma tal-pjan jiċċarġja matul numru ta' snin. U kull programm li qed tidħol il-Water Services Corporation, anke b'fondi tal-Unjoni Ewropea, jagħmel punt kritiku u jagħti importanza speċjali lill-responsabilità ambjentali tagħna. Il-viżjoni għall-futur x'inhi tal-Water Service Corporation? Li nkomplu npoġġu il-klijent fiċ-ċentru ta' dak li nagħmlu, nipprovdu prodott ta' kwalità, ilma tajjeb għax-xorb
u għall-użu ta' kuljum, imma wkoll nafsu ħafna fuq l-effiċjenza u li nkunu effettivi f'dak li nagħmlu. Ovvjament bħala korporazzjoni li hija owned mill-poplu Malti, irridu nagħmlu dan b'responsabiltajiet speċjali, responsabiltajiet finanzjarji fejn jieħdlu l-management ta' flus il-poplu u responsabiltajiet ambjentali li bħala korporazzjoni iżjed ma jgħaddi żmien iżjed qed nagħtu importanza lil dawn il-żewġ punti kritiċi. L-ambjent naturali u l-iżvilupp ekonomiku sfortunatament rari jimxu jitfit. Kif naraw fl-istorja tal-bniedem, il-bini tal-ibliet ħapost l-ambjent naturali fil-waqt li l-produzzjoni tal-enerġija u l-iżvilupp industrijali kważi dejjem saru għaskapitu tal-ambjent naturali. F'Malta, l-ERA, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, hija responsabbli mill-ħarsien tal-ambjent u mill-immaniġjar sostenibbli tar-riżorsi naturali. U dan tagħmlu b'diversi proċessi, fosthom strateġiji, valutazzjoni u permessi ambjentali. Ir-rwol tal-ERA huwa dak li tħares l-ambjenti naturali assoċjati mal-ilmijiet, kemm l-ilma ġieli li nsibu f'wiċċ l-art li huwa daqsxejn skars hawn Malta kif ukoll l-ilmijiet kostali, ġifieri dawk assoċjati mal-baħar. Dan isir permezz ta' dikjarazzjoni ta' żoni protetti li fihom l-attivitajiet li jistgħu jkunu ta' detriment għal dawn l-ilmijiet jiġu regolati b'mod li ma jkunx hemm impatt fuq dawn l-ilmijiet. Hemm diversi attivitajiet li jistgħu jkunu ta' ħsara fuq l-ilma, inkluż attivitajiet li jistgħu pereżempju jbiddlu l-ammont ta' ilma li jkun għaddej mill-miġriet tal-ilma ħelu, kif ukoll attivitajiet li jistgħu jbiddlu l-kwalità tal-ilma, bħal pereżempju ċertu emissjonijiet fil-baħar. Fost oħrajn, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi hija responsabbli minn Natura 2000, li huwa netwerk Ewropew ta' siti protetti fejn ambjenti naturali u speċi ta' importanza ekoloġika jiġu mħarsa permezz ta' miżuri ta' konservazzjoni. Illum, f'Malta u Għawdex insibu diversi artijiet mistadra u nixxijat tal-ilma illi ġew ikklassifikati bħala żoni protetti għall-importanza ambjentali tagħhom. L-ambjenti naturali assoċjati mal-ilma huma ta' importanza kbira għall biodiversità kemm lokali kif ukoll dik internazzjonali. Insibu siġar bħal siġra tal-logħ u żafżafa l-kbira li jinstabu biss matul nixxijat tal-ilma ħelu. Jew inkella nsibu anke annimali bħal żrinġ u l-qabru li jgħixu biss ġo dan l-ilma ħelu u dawn iż-żewġ speċi huma wkoll endemiċi għal Malta, ġifieri sibhom biss fil-gżejjer tagħna. Għalhekk dan juri l-importanza li nħarsu dawn l-ilmijiet u l-ambjenti naturali assoċjati magħhom. Il-viżjoni tal-ERA għal dawn il-ilmijiet huma li dawn flimkien mal-ambjenti naturali assoċjati magħhom ikunu fi stat ekoloġiku tajjeb u l-kwalità tal-ilma wkoll tkun tajba. Ġifieri l-ERA taħdem ma' entitajiet oħrajn sabiex dawn il-ilmijiet jilħqu jew iżommu dan l-istat tajjeb, però irridu nfakru wkoll li kull individu għandu r-rwol biex jipproteġi dawn il-ilmijiet meta nżuru daw il-postijiet aħna nkunu rridu nieħdu ħsiebhom, pereżempju ma naqtawx pjanti, ma naqtawx siġar, nħarsu l-annimali li huma protetti b'hekk kull wieħed u waħda minnha tkun tista' tikkontribwixxi għall protezzjoni ta' dawn l-ambjenti naturali. L-Aġenzija dwar l-Enerġija u l-Ilma twaqqfet fl-2014 bilan li tiżviluppa u tikkoordina l-implementazzjoni tal-politika tal-Gvern dwar l-enerġija u l-ilma. L-anijiet tal-Aġenzija huma li tiżgura s-sigurtà, is-sostenibilità u l-affordabilità tal-enerġija u l-ilma mhux biss sal-lum iżda l-futur ukoll. Laqgħet issegwu dan il-programm żgur li smajtu b'din l-Aġenzija x'fil-fatt dan il-programm huwa parti minn kampanja informattiva mnedija mill-Energy and Water Agency bl-isem l-ilma. Ibda minnek. Jew bl-Ingliż, water be the change. Apparti li tqajjem kuxjenza u tgħallem dwar il-produzzjoni, l-użu effiċjenti u sostenibbli u l-konservazzjoni ta' riżorsi tagħna, l-Aġenzija dwar l-Enerġija u l-Ilma tikkoordina l-implementazzjoni tal-liġijiet u policies relatati mal-enerġija rinnovabbli, l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija, l-immaniġjar tad-domanda għall-ilma u l-użu sostenibbli tar-riżorsi kollha naturali u alternattivi tal-ilma f'pajjiżna. Imma dan kollu xi jfisser? Ir-rwol tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma huwa dak li tikkoordina l-iżvilupp ta' policies nazzjonali f'dawn iż-żewġ setturi li huma kruċjali għal pajjiżna. L-enerġija u l-ilma huma żewġ aspetti, żewġ setturi li jorbtu
ma' dak kollu li nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. L-enerġija u l-ilma huwa importanti fl-industrija, huwa importanti fl-agrikoltura, huwa importanti fit-turiżmu. Però biex ikollna policy nazzjonali ta' l-enerġija, policy nazzjonali tal-ilma, hemm bżonn li jkun hemm direzzjoni waħda. Hemm bżonn li l-pjanijiet settorali tas-setturi differenti jiġbdu ħabel wieħed. U hawnhekk fejn tidħol l-Aġenzija sabiex permezz ta' koordinament tiżgura approach holistiku fl-iżvilupp ta' politika nazzjonali f'dawn iż-żewġ suġġetti. Il-viżjoni tagħna għall-futur hija iffukata l-ewwel xogħol fuq li f'pajjiżna nibqgħu nlaħqu mad-domanda, d-domanda għall-enerġija u d-domanda għall-ilma. Però b'realtà fejn id-domanda qed tiżdied, irridu niddiversifikaw il-mod ta' kif nipproduċu l-enerġija, nipproduċu l-ilma. U hawnhekk fejn jidħlu enerġija rinnovabbli jew inkella sorsi ta' ilma alternattivi. U allura il-policy li tmexxi l-Aġenzija, il-policy li tippromuovi l-Aġenzija huwa dak illi naraw illi filwaqt li niddiversifikaw ir-riżorsi tagħna, naraw ukoll li dawn jintużaw bl-iktar mod effiċjenti possibbli. Huwa billi nippromovu dawn iż-żewġ aspetti ta' policies taż-żewġ setturi li nistgħu verament fil-futur inlaħqu mad-domanda u b'hekk jiżguraw l-iżvilupp kontinwu ta' pajjiżna u b'mod li jkollu l-inqas impatt fuq l-ambjent tagħna. F'pajjiż fejn ir-riżorsi naturali tal-ilma huma limitati, il-produzzjoni tal-ilma biex tintlaħaq id-domanda minn dejjem kienet sfida importanti għal kull min kienet imexxi l-pajjiż. U llum mhux inqas. Mingħajr pjan konkret u viżjoni għall-futur, din it-triq taf tkun impossibbli. Aħna konxi li l-ilma huwa riżorsa naturali li rridu nagħmlu dak kollu possibbli biex nieħdu ħsiebha. Għalhekk li bħala gvern impenjati li naraw li ikollna provvista ta' l-ilma, imma fl-istess ħin naraw ukoll li nkunu qegħdin nagħmlu l-aktar użu effiċjenti tal-ilma b'mod l-aktar sostenibbli. Qegħdin naraw ukoll li mmorru għal sorsi alternattivi minn fejn nistgħu niġġeneraw l-ilma, imma fl-istess ħin naraw li ma nkunux qegħdin nagħmlu impatt anki fuq l-ambjent tagħna u dan jagħmel parti wkoll mill-politika tagħna ta' net zero impact. Qegħdin nħarsu wkoll lejn l-ilma minn aspett differenti. Irridu naraw kif nippreservaw kemm jista' jkun l-ilma naturali u rridu li n-nies ikunu konxi wkoll ta' postijiet fejn jinġabar l-ilma. Qed insemmi dan l-aspett mod partikolari pereżempju dwar il-proġett li qegħdin naħdmu vis-à-vis Chadwick Lakes. Hemmhekk bil-ħidma li saret u r-restawr ta' Whittle Lejja qegħdin naraw u nwasslu għand in-nies ukoll kif jista' ikollna riserva tal-ilma b'mod partikolari għal bdiewa li hemm fl-akwat, imma biex anke n-nies jifhmu kemm huwa importanti li nżommu u nirriservaw l-ilma naturali tagħna. Fejn jidħol l-ilma bla dubju ta' xejn it-triq għall-futur hija waħda li ssib bilanċ bejn produzzjoni suffiċjenti u assigurata u l-protezzjoni tal-ambjent. Kemm meta niġu biex niddisponu mill-ilma użat, kif ukoll fil-mod kif nużaw ir-riżorsi naturali tagħna biex nipproduċuh. Nemmnu li fejn tidħol konservazzjoni tal-ilma, kull wieħed waħda minnha għandu rwol mill-aktar importanti. Bidliet żgħar fl-attitudni tagħna fil-mod kif inġibu ruħna fil-ħajja ta' kuljum jistgħu jagħmlu impatt kbir. Għalhekk li qegħdin anki nagħmlu kampanja biex naslu fid-djar tan-nies biex anki n-nies jirrealizzaw kif jistgħu jimmaniġġjaw aħjar l-ilma u kif jistgħu jużaw bl-aktar mod effiċjenti l-ilma. Inkunu qegħdin innaqsu l-ħela u fl-istess ħin ikunu n-nies ukoll qegħdin jagħmlu l-aħjar użu minn din ir-riżorsa bl-inqas ammont possibbli ta' flus. Fuq bażi ikbar qegħdin naraw li nimxu lejn sistema fejn nimmaniġġjaw aħjar l-ilma, fejn ukoll ninvestu biex ikollna sorsi alternattivi tal-ilma li jkunu iktar effiċjenti. Nsemmi pereżempju anki reverse osmosis. Irridu naslu f'sitwazzjoni fejn l-ilma ma jinħelix, fejn innaqsu il-leakages. Huwa importanti għaliex inkunu qegħdin ngħinu l-ambjent, imma huwa wkoll importanti mill-aspett finanzjarju. Sewa l-pajjiż u anke għall-familji tagħna, għaliex jekk naslu f'dak il-punt, anke għall-familji tagħna nkunu f'sitwazzjoni fejn nistgħu innaqsu l-ħela tal-ilma u anke nonfqu inqas fejn jidħol l-użu tal-ilma.
U issa wasalna verament fl-aħħar, però qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li taw semhom biex stajna nwaslulkom din is-sensiela ta' programmi għax mingħajrhom dan ma kienx ikun possibbli. Nixtieq nirringrazzja wkoll lilkom illi joġobkom issegwuna u nħeġġiġkom biex tidħlu fuq is-siti uffiċjali tal-entitajiet li semmejna matul din is-sensiela biex issiru tafu aktar dwar l-użu għaqli u l-konservazzjoni tal-ilma u n-natura sabiħa illi għandna madwarna. U ftakru illi jekk aħna l-koll nagħtu semna, il-ftit ta' kulħadd jagħmel differenza kbira. This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.